Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Ellul qal illi d-devjazzjonijiet dalu fis-seħħ mill-ħamis fil-proġett tal-Imsida Creek huma maksuba sabiex waqt li jitnaqqas l-inkonvenjent tas-sewwieqa, ix-xogħlijiet ikunu jistgħu jibqgħu għaddejjin mingħajr intoppi. Fil-programm Ras Imbras fuq TVN Plus, is-Sur Ellul xebbaħ dal-proġett ma' operazzjoni maġġuri tal-qalb minħabba li fost oħrajn minn dil-ħolqa prinċipali jgħaddu madwar 50,000 vettura kuljum. Letteralment bħalissa għaddej xogħol ta' pilers ġodda apposta sabiex nifilħu għal triq ġdida li ħadd jieħdok 18 biex dritt tal-Belt Valletta, dan sabiex niftħu spazju miftuħ ta' aktar minn 20,000 metru kwadru kif qed iktar qabel ta' kważi 3 grounds tal-futbol propju fil-qalba tal-Imsida. Hawnhekk is-Sur Ellul irrefera għal bini ta' pjazza pedonali ġdida quddiem il-Knisja tal-Imsida illi fid-daqs ħadd tixbaħ lil pjazza San Ġorġ fil-Belt, fisser bħala delikata l-ħidma li għaddejja bħalissa fl-Imsida. L-aktar servizzi importanti ta' infrastruttura teknoloġika f'dal pajjiż jew inkella ta' infrastruttura ta' dranaġġ pereżempju, hemmhekk għandna il-rotot prinċipali ta' dak li huma uħud mill-cables tat-telefonija f'dal pajjiż. Hemmhekk għandna wkoll rotta prinċipali ta' drenaġġ. Allura noqgħod attenti ħafna li dawn is-servizzi inwarbuhom fil-waqt li nkunu nistgħu nagħmlu dan il-proġett. Tkellem ukoll dwar il-ħidma illi ħassir sabiex tiġi indirizzata l-problema tal-arar fl-Imsida. Hemmhekk ta' 350 metru, kważi 2400 metru kwadru ġifieri, sabiex naċċertaw li l-ilma illi jagħmel l-arar illi jagħmel jimxi direttament għal baħar. Huwa proġett importanti ħafna, proġett li għalina huwa vitali għaliex inaqqas minn dak ir-riskju ta' ħarar illi jkollna. U għalhekk huwa importanti wkoll li nieħdu ħsieb li s-servizzi li hemm għaddejjin bħalissa b'mod eżistenti jitwarbu jew inkella jiġu modifikati b'tali mod illi jagħmlu spazju għal dan il-kanal. Il-proġett kollu li qed isir b'investiment ta' 35 miljun euro huwa ppjanat li jkun lest fis-sena 2027.